Il-liġijiet il-ġodda tal-ippjanar huma insult ta' tfal li għandhom tama għal pajjiż aħjar u jservu ta' messaġġ li l-qrubija tal-Prim Ministru Roberta Bela mal-iżviluppaturi hija aktar importanti mill-ġustizzja u mill-ambjent ta' pajjiżna. Dan intqal f'editorjal ta' tlieta ta' Times of Malta wara li l-ġimgħa il-Gvern preżenta fil-Parlament tibdiliet kbar fil-liġi tal-ippjanar, tibdiliet li jnaqsu s-saħħa taċ-ċittadin u li ġibdu kritika kbira mill-attivisti għaliex dawn tresqu bla konsultazzjoni. U issa anke l-Ministru tal-Ambjent Mirjam Dalli f'kummenti li għaddiet lil ġurnalisti quddiem il-Parlament sostniet li l-Gvern għandu jisma' aktar u jara xi jrid il-poplu Malti u Awċi. Anke fejn tidħol ir-riforma tal-ippjanar. Nemmen abbażi ta' dawk il-prinċipji il-Gvern għandu jisma' iktar, għandu jagħti valur lill-opinjonijiet differenti, lil voċijiet differenti fil-waqt li jkun qed jindirizza realtajiet li jeżistu. Fl-aħħar jiem il-Partit Nazzjonalista għamel pressjoni fuq il-Gvern ta' Roberta Bela għaliex insista li huwa inaċċettabbli li ma saritx konsultazzjoni bl-iskuża li tkun evitata l-ispekulazzjoni. Infatti jidher li issa Roberta Bela għamel U-turn hekk kif spiċċa jgħid li ma jara l-ebda urġenza li liġijiet li tresqu jiġu approvati qabel il-Kamra taġġorna għas-sajf li jfisser li d-diskussjoni parlamentari jaf tkompli wara l-vaganzi. L-editur tat-Times qal li dawn ir-riformi huma sempliċiment arma tal-korruzzjoni u jċaħdu lil ġenerazzjonijiet ta' warajna milli jkollhom kwalità ta' ħajja tajba f'Malta u li jkollhom aktar spazji miftuħa. Dan apparti li spjega kif Bela l-ewwel joqgħod jieħu ritratti ma' tfal u mbagħad jagħmel mossa atroċi bħal din li tmur kontra l-interess tal-poplu. Ġi spjegat ukoll kif ir-riforma qiegħda hemm biex tintimida lil dawk li jkunu jixtiequ jappellaw proġett partikolari meta l-ħlas tal-appell u ta' 5,000 euro. Dan fil-waqt li bid-tibdiliet proposti l-awtorità tal-ippjanar tista' tinjora kompletament l-impatt ambjentali kif ukoll dak fuq id-dera ta' pajjiżna bil-proġetti li jiġu qudiema, elementi li fl-aħħar snin kemm l-attivisti kif ukoll il-Partit Nazzjonalista saħħu fuq l-importanza tagħhom.